Il-ħamra ta' Birkirkara l-oranġo kienet tieħdok iż-żurriq u l-ħadra għall-bliet tal-Kottonera. Dawn huma biss tifkiriet tal-karozzi tal-linja fis-sebgħinijiet li għaddi kemm jgħaddi żmien minn fuqhom jibqgħu minquxa biss f'moħħna. Dawn kollha huma parti minn wirja li hija miftuħa sal-ħadd 3 ta' Marzu fil-kwartieri ewlenin tal-Iskawts fil-Ħamrun. Ħafna jiftakru wkoll il-karru tal-mejtin ta' Dari saħansitra b'da kabjat li kien jintuża biss għat-trabi u t-tfal, bil-karozzella li fiha kien jinġar is-saċerdot li kien jakkumpanja il-katavru waqt xi funeral. Ma joqsux il-kataletti u magħhom dawk tal-ispalla u fl-isfond is-suġġetta li kienet twassal lin-nobli mill-lokal ieħor. Jolqtu lajn l-omnibus, il-karozzi Malti u l-karettun li fl-imoddi minn flok bil-van il-bejħ tal-ħobs kien iqassam fit-toroq tagħna. Nagħtu daqqatajn ukoll lejn l-ewwel xarabank double decker minn 4 biss li kienu ġew f'pajjiżna. Insibu qatt ta' mudelli ta' binjiet marbuta mal-Ferrovija ta' Malta. Dan huwa mudell tal-istazzjon tal-ferrovija li kien hemm il-Belt Valletta fejn illum hemm il-bini tal-Parlament bis-swit it-Teatru Rjal. Mudell ta' Bib il-Belt mibni mill-Ingliżi, it-tielet wieħed li serva bħala entratura tal-Belt Kapitali bil-Grammastri, Dela Vallet u Lil Adam fuq kull naħa tiegħu. F'din il-wirja nsibu wkoll numru ta' mudelli ta' magni tal-istim maħduma bħila, reqqa u paċenzja kbira minn membri tal-Fondazzjoni tal-Ferrovija ta' Malta. Magni li bidlu d-dinja u ġabu rivoluzzjoni mekkanizzata fi żmien ir-Reġina Vittorja. Ġraja interessanti li hija imfakra f'din il-wirja hija meta fis-snin 20 tas-seklu ieħor f'Santa Venera 34 barri fi triqithom lura lejn ir-Razzett kienu ntlaqtu mill-ferrovija li baqgħet dieħla fihom bis-saħħa u spiċċaw bla ħajja. L-għada ta' din id-disgrazzja it-22 ta' Lulju tal-1923. Iċ-ċanga kienet inbiegħat bi prezz baxx b'xorti tajba ħadd ma kien weġġa dakinhar. It-tram li kien mezz antik ta' trasport sappostu wkoll f'din il-wirja. Waqt ix-xogħlijiet li għaddejjin bħalissa fit-triq il-kbira fil-Ħamrun ġew maqluwa dawn ir-rails ta' tram li huma ferm differenti minn tal-ferrovija jew aħjar il-vapur tal-art. Chicka chicka chee, chicka chicka choo, chicka chicka choo.